Charlton Spiteri ta' 27 sena li jaħdem mal-anzjani f'San Vinċenz de Paul ġie kkundanat 5 snin ħabs wara li Sawwat Anzjan ta' 78 sena. Il-każ ġara f'Awwissu ta' sentejn ilu f'sala numru 3 ta' Fatima. Fil-qorti ħareġ li l-anzjan kien se jipprova jinżel minn fuq is-sodda, iżda Spiteri mar jgħajjad miegħu u qallu li se jinniżlu mis-sodda aktar tard. Wara nofsinhar infermiera rrapportat li l-anzjan kellu ġrieħi f'wiċċu. L-anzjan li kien sofra minn puplessija u spiċċa ipparalizzat qed jieħed l-isptar Mater Dei u ġie ċertifikat li sofra minn emoraġija f'rasu. Xahrejn u nofs wara l-anzjan miet. Pazjent li ra kollox xedt li l-imputat sawwat lill-vittma 4 darbiet. Il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek sabitu ħati. Qalet li dak li jagħmel huwa xokkanti, inuman u krudili fuq persuni vulnerabbli. Il-qorti semet kif hemm biżżejjed provi sabiex in-negozjant James Fenek flimkien mal-4 ħaddiema oħra tiegħu jitpoġġew taħt akkuża. Fenek u l-4 ħaddiema tiegħu qed jiġu akkużati bi ksur ta' sanzjonijiet restrittivi li hemm fuq il-Libja. Il-kumpanija ta' James Fenek Sovereign Charters batet żewġ dajjes fil-Libja mingħajr l-awtorizzazzjoni tal-Bord tal-Monitoraġġ tas-sanzjonijiet. L-investigazzjonijiet f'dan il-każ qed jitmexxew mis-Supretendent George Cremona u l-Ispettur Omar Zammit. Alios mikallef ta' 23 sena mill-Birgu ingħata l-ħirsien mill-arrest wara li tressa il-qorti akkużat li fil-possess tiegħu kellu id-droga, eroina u kokaina. Huwa ġie arrestat il-ħadd wara jiem ta' sorveljanza. Huwa wieġeb mhux ħati għall-akkużi fil-konfront tiegħu u nħeles fuq depożitu ta' 1,000 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro fil-waqt li jrid jiffirma l-assa. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispettur Frank Anthony ta' Bone. Daniel Mebreħatu tesfaj mill-Etjopja ma nstabx ħati fuq akkużi ta' attentat ta' qtil jew li poġġa ħajjet Michael qabela f'periklu ċar. Il-każ ġara fis-6 ta' Marzu 2016 fil-5:15 ta' filgħodu meta nqalet ġlieda f'San Ġiljan u l-qorti qalet li Raġel iddefenda ruħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.